Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Int min int huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Grazzi. Inselmilkom u nilqawkom għal programm ieħor Int min int fejn ser inkomplu nitkellmu dwar id-dinja diġitali. Kif stajtu tinnutaw il-programm tal-lum ser inkunu qegħdin niddiskutu l-karozzi elettriċi u dawk hybrid. Suġġett li qegħdin insemmu ħafna dal-aħħar qed jissemma wkoll ħafna fid-dawl tal-miri tal-Unjoni Ewropea. U minħabba dan qed jinqalgħu ħafna mistoqsijiet ukoll. Hemm ħafna jaħsbu però li l-karozzi tal-elettriku hija teknoloġija pjuttost moderna, però fil-fatt hija teknoloġija illi ilha magħna għal kważi 200 sena. Ħanibdew il-programm tal-lum billi nsegwu filmat dwar l-istorja tal-karozzi elettriċi. Mal-medda ta' żmien il-karozzi avvanzaw ħafna kemm mill-aspett ta' dehra kif ukoll effiċjenza ta' teknoloġija u sigurtà. Illum il-ġurnata mekaniku ukoll juża t-teknoloġija u l-kompjuter biex jifhem aħjar il-sara tal-karozza. Is-sewwieqa jkunu magħrufa wkoll bi problema fil-karozza għaliex jixel sinjal fuq id-dashboard. Hemm ukoll l-internet fejn żgur ġieli riċerkajtu xi ħsara jew sinjal li jixel. F'dawn l-aħħar snin id-dinja rad-domanda l-karozzi tal-elettriku kemm minħabba l-użu tal-enerġija nadifa kif ukoll għall-inqas spejjeż ta' fuel. Però l-ħsieb fuq il-karozzi tal-elettriku beda fis-sena 1828 u bdew jiġu żviluppati fis-sena 1832 minn Robert Anderson. Il-karozzi tal-elettriku bdew jiġu prattiċi fi żmien 1870. Fil-fatt, l-ewwel karozza tal-elettriku ġiet magħmula fl-Istati Uniti mill-inventur William Morrison. Morrison produċa l-ewwel karozza tal-elettriku bejn is-snin 1889 u 1891. Din hija wagon li tesa' 6 passiġġieri u tilħaq veloċità ta' 23 km fis-siegħa. Fi żmien tal-1920 il-karozzi tal-elettriku naqsitilhom il-fama għaliex il-fuel kien aktar affordabbli u aċċessibbli għall-konsumatur. Dan għaliex il-karozzi tal-elettriku ma kinux daqshekk avvanzati bħal pereżempju meta niġu għat-tul ta' ħajja ta' batteriji li jinħadmu bihom. Fis-sebgħinijiet il-prezz tal-fuel sploda l fuq u hemmhekk reġa' feċċ l-interess għall karozzi tal-elettriku. Fid-disajnijiet kumpaniji tal-karozzi anke dawk lussużi bdew jimmodifikaw modelli tal-karozzi bil-fuel għal dawk tal-elettriku. U wasalna s-sena 2000, meta kumpanija barranija introduċiet l-ewwel karozza hybrid li saret popolari mad-dinja kollha. Meta bosta nies raw il din il-karozza saret popolari, xjentisti u inġiniera bdew jaħdmu qatih biex jaraw kif se javvanzaw il-karozzi tal-elettriku, bħal pereżempju il-batteriji biex ikunu jistgħu joperaw dawn il-karozzi. Fis-sena 2006 kien hemm kumpanija li ħabbret li se tipproduċi karozza tal-elettriku sportiva li tilħaq veloċità ta' aktar minn 200 mil fis-siegħa. Minn dakinhar bqajna naraw l-importanza tal-karozzi tal-elettriku tikber u baqgħet tiżviluppa u tavvanza biex tkun tajnuna l-ambjent. L-ewwel mistieden li għandna magħna fil-programm tal-lum huwa Luke Zammit li huwa dilettant tal-karozzi elettriċi. Inti filmmaker ukoll, Luke, u fl-istess inti produċi kontenut dwar il-karozzi tal-elettriku u għandek il-YouTube channel tiegħek u xekk li jismu The Future is Electric. Kif inti, Luke? Tajjeb ħafna, grazzi tal-istedina. Grazzi inti. Nisimgħu ħafna dwar il-karozzi tal-elettriku, karozzi hybrid, però x'inhi d-differenza bejniethom eżatt? Ara karozza hybrid hija avvanz fuq il-karozza tradizzjonali fejn għandek magna normali, petrol jew diesel, u mbagħad għandek batterija u għandek electric motor. U l-hybrid ħatuża tnejn li huma skont kif jaqbilha. Karozza elettrika għandha betri kbira ħafna, għandha magna tal-elettriku u m'għandix magna tradizzjonali, ġifieri di taħdem biss bil-batterija u b'dak l-electric motor.
Forsi f'termini sempliċi nżommu hekk, kif taħdem eżatt karozza tal-elettriku? Mela, kif qed ngħidu flok it-tank tal-fuel għandna dil-batterija. Il-batterija kbira ħafna, ġifieri fil-karozzi elettriċi dil-batterija tieħu l-ispazju bejn ir-rotti ta' quddiem u r-rotti ta' wara. U tkun taħt il-kabina tal-passiġġieri. U mbagħad għandek electric motor li ħajħu d-dawl minn dik il-batterija biex idawwer ir-roti. Apparti hekk ħafna mill-components huma l-istess bħal karozzi tradizzjonali. Dawk li għandhom karozza bil-fossil fuel nsejħula hekk, jidraw il-karozza tagħhom illi tuha pereżempju jgħidu 20 euro fil-ġimgħa, 30 euro fil-ġimgħa, ma fil-verità meta jkollok karozza tal-elettriku kemm il-darba trid tiċċarġja? Eżatt, karozza tal-elettriku da żmien permezz tal-avvanzi li saru, ir-range li jagħtu on one charge saret sostenibbli ħafna. Ġifieri karozza llum tista' tmur bejn 250 sa 600 km li jiġifieri għal driver Malti għax irridu niftakru kemm żgħira Malta. Għall-average driver dak ifisser li għandek tiċċarġja l-vettura tiegħek bejn kull ġimgħa sa kull 3 ġimgħat, ġifieri bil-range li saru jagħtu l-karozzi. Skont ovvjament kemm tagħmel kilometri, Eżatt, imma l-average driver dak huwa skont il-karozza li tixtri ovvjament, hemm karozzi b'batterija akbar. U il-karozzi kollha elettriċi kollha għandhom l-istess tip ta' batterija u inkella ivarjaw it-tipi ta' batteriji differenti? Ara t-teknoloġija dominanti hija dik li jgħidu l-lithium ion. Hija teknoloġija simili ta' dak li drajna naraw fil-mobiles, fil-laptops, fil-daw l-electronics kollha l-għandna. Madankollu il-batteriji varjaw minn xulxin, ġifieri lithium ion huwa term wieħed li qed nagħtu għal ħafna tipi ta' batteriji fil-verità. U li qed ninnutaw li ditti differenti qed jużaw materjali differenti f'dak il-lithium ion, ġifieri varjaw bejn xulxin iva. Semmejt li id-daqs tal-batterija nifisha hija pjuttost kbira, x'ikun fiha eżatt il-batterija u għalfejn tieħu daqshekk spazju? Ara, il-batterija l-ewwel nett l-importanti nispjegaw li aħna ngħidu batterija. Fil-verità hija ħafna batteriji żgħar. Ġifieri karozza jista' jkoll, pereżempju laptop għandu 3 ċelluli ġeneralment ta' batteriji ġo fih. Karozza jista' jkollha bejn 300 u 7000 batterija ċelluli żgħar li aħna mbagħad ngħidulhom il-batterija. Minn xi xini magħmula, ovvjament għandek il-lithium, hence the name, imma l-lithium huwa 10% jekk mhux inqas mill-batterija fil-verità għalkemm ħall-fama tal-isem. Għandek materjali oħra bħal-lajn, il-cobalt, il-manganese, l-aluminium u l-varjazzjoni ta' dawn il-materjali qed jagħtu properties differenti li daw il-batteriji. Semmejt dal-materjali kollha, allura meta kollox għandu l-lifetime tiegħu anke l-batteriji, meta il-batterija tiġi fit-tmiema, kif ser niddisponu minn dal-materjali kollha? Ara li hemm tajjeb li dak il-materjali il-batterija lithium ion fil-verità tista' tiġi riċiklata. Għalkemm din naħseb hija problema li għal xi raġuni qed ngħidu li di tkun problema dilwaqt. Din mhux tkun problema dilwaqt. Xieri il-batteriji li qed joħorġu fil-karozzi llum għall-użu f'Malta speċjalment għalkemm nagħmlu distanza aħna. Daw ħajatu bejn 1500 u 4000 charge cycle. Charge cycle huwa kemm inti tiċċarġja u tiddischarġja. Mobile jagħtik 1000 charge cycle. Mobile tiċċarġjah kull flaxija. L-1000 charge cycle f'3 snin. Jaqbiżhom. Eżatt. Karozza li qed tiċċarġja kull ġimgħatej. 1500 charge cycle daħdhom 30 sena biex tilħaqhom fl-użu ta' Malta. Fl-użu ta' highways barra minn Malta hemmhekk iva ħajamlu distanzi kbar, imma l-użu ta' Malta ġifieri dili aħna qed naħsbu li dal-batteri ħajspiċċaw it's blown out of proportion. Però qed ngħidu li hija problema li eventwalment xorta ħanaffaċċjaw meta jgħaddu kif attenti 20-30 sena, però qed isir xi ħaġa x'ħanamlu bihom jiġifieri dawn il-batteriji, ovvjament kif għadna mhux issa, però meta jasal iż-żmien ta' dik il-problema. Ara l-ewwel ħaġa li ħajjiġri dak il-batteriji ħajintużaw għal home storage. Jiġifieri jitneħħhom il-karozzi u di tkun ħanajdu di tkun qed tesa 100% fil-bidu. Issa saret tesa 50%. Dik il-50% hija ħafna huwa volum ta' enerġija kbira għal dar, ġifieri tħaddem dar 3 ijiem fuq għal il-batterija. Wara dak l-użu, ġifieri xin tkompli tnaqqas minn dak il-50% li jkun fadlilha, u mbagħad nistgħu naqbdu lill-batterija, nirriċiklaw, nerġgħu nissaparaw dak l-elementi li semmejna, n-nikel, il-cobalt, etc. U essenzjalment għandek l-ingredjenti kollha biex tagħmel batterija ġdida li hija tajba daqs
li kieku morna u ħriġna materjali ġodda. Mbagħad il-batterija ġdida ma tintuża għall-karozzi xorta jew għal xi tip ta' użu ieħor. Tista' tintuża l-karozzi jew tista' tintuża f'kull device li juża l-lithium ion. Interessanti ħafna. L-aħħar mistoqsija għandi dinja tal-karozzi tal-elettriku fejn qed tara miexja minn dan il-punt il-qudiem. Għalhekk naħseb li dan huwa punt importanti fl-istorja tas-sivilazzjoni tagħna ħanajdu lek. Jiena sirt tista' tgħid dilettant tal-karozzi elettriċi mhux għax kontx dilettant tal-karozzi. Imma għax indunajt li dil-bidla ħataffettwa mhux l-industrija tal-karozzi, imma din hija bidla li ħataffettwa l-industrija tat-trasport kollha. Il-karozzi huma biss il-bidu. Vapuri li jaħdmu bil-batteriji għaw u ħajkomplu jiżdiedu. Ajruplani li jaħdmu bil-batteriji ċuri bl-elettriku għaw u ħajkomplu jiżdiedu. U naħseb ir-riċerka li qed isir fuq l-electric vehicles bħalissa, karozzi, is going to lead li aħna ħajkonna mezzi ta' trasport li nistgħu nħadmuhom b'enerġija rinnovabbli. U naħseb dik hija xi ħaġa sabiħa ħafna li il-karozzi li bħala umanità ara kemm mexxewna l qudiem, ara kemm kibret l-ekonomija ħabba fiha. Imma fil-verità kien hemm ħafna negattiv ta' tniġġis u problemi ta' mhux għall-ambjent biss imma anke għas-saħħa tagħna personali. U naħseb din hija bidla li ilha ġejja u naħseb U fadax jinbidel ukoll. U fadax jinbidel. Grazzi ħafna Luke tal-li samt magħna l-opinjonijiet tiegħek, suġġett interessanti immens u ħankomplu nitalmu aktar dwar x'jiġri bil-batterija wara li tintuża, kif tiġi riċiklata, kif ukoll il-postijiet fejn għandna niċċarġjaw il-karozzi elettriċi tagħna. Meta l-konsumatur jiddeċiedi jixtri karozza tal-elettriku, jibda jitħadded bejn u bejn ruħu kemm se sservi din il-batterija u fejn se ssib stazzjon taċ-ċarġjar. Meta niġu biex nixtru karozza tal-elettriku rridu naraw liema jaqblilna nixtru peress li hemm 4 tipi ta' batteriji. Dawn huma lithium ion, nickel metal hydrate, lead acid u ultra capacitors. Ir-riċerkaturi l-aħjar batterija hija lithium ion. Dan għaliex tispikka f'kollox. Bosta kumpaniji tal-karozzi tal-elettriku taw stima li daw it-tipi ta' batteriji jdumu bejn 8 snin jew 160,000 kilometru. Iktar ma jsiru popolari karozzi tal-elettriku, wieħed ma jistax ma jistaqsix fejn tista' tiċċarġa l-vettura tiegħek. Bħalissa, il-Gvern għaddej b'investiment biex jiżdiedu iktar postijiet ta' ċarġjar f'postijiet madwar Malta u Għawdex. Dan naturalment ikompli joffri infrastruttura b'saħħitha apparti l-istazzjonijiet ta' ċarġjar ġewwa djar privati. Il-manifattura tal-karozzi qed tinvesti bil-kbir f'enerġija iktar nadifa. B'hekk qed iqumu ħafna mistoqsijiet dwar riċiklaġġ tal-batteriji wara li jkunu għamlu tul ta' żmienhom. Kumpanija Ġermaniża tal-karozzi għaddejja proġett pilota biex 97% mill-biċċiet tal-batteriji jiġu riċiklati. F'dan il-proċess, il-batteriji se jitqattaw, jitnixfu u mbagħad jiġu moddin biex jiġu rkuprati materjali ta' valur li jistgħu jintużaw biex jerġgħu jsiru batteriji ġodda. Il-biċċa l-kbira tal-batteriji tal-karozzi tal-elettriku jistgħu jintużaw sa 10 snin oħra wara li jinħarġu minn vettura biex pereżempju ikunu sors alternattiv tal-elettriku fid-dar f'każ ta' emerġenza. Dan huwa pass importanti l-qudiem għall-futur għaliex huwa stmat sal-2025 se jkun hemm 3.4 miljun pakkett ta' batteriji li se jkunu nħarġu mill-karozzi. Bħala stazzjonijiet taċ-ċarġjar persuna għandha għażla li tiċċarġa l-karozza tagħha f'stazzjonijiet taċ-ċarġjar standard jew stazzjonijiet taċ-ċarġjar b'veloċità iktar b'saħħitha. L-istazzjonijiet li jiċċarġjaw b'rata standard huma aċċessibbli għal kull karozza tal-elettriku b'sistema ta' kurrent li alterna jew kif nafu aħjar alternate current. Fejn veloċità medja taċ-ċarġjar teħtieġ li jkollha 3-phase supply, tista' twassal l-elettriku produzzjoni ta' enerġija bejn 7.4 kW u f'każ ta' ċarġjar b'saħħtu massimu ta' 22 kW. Nilqawkom lura fl-istudju u nispera li ħadtu daqsxejn iktar idea ċara ta' x'wieħed jista' jagħmel mill-batteriji wara li jiġu użati kif ukoll fejn wieħed jista' jiċċarġja il-vettura tiegħu. Magħna fl-istudju issa nilqa' lil Ronald Attard Pulicino minn Transport Malta fejn miegħu se niddiskutu il-proposta tal-2035.
L-ewwel qed nixtieq ngħidulek grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna kif inti Ronald. Wara, grazzi. Tajjeb. Grazzi tal-istedina minħatakom ukoll. L-ewwel nett nixtieq li nsaqsik biex tfhemna daqsxejn x'inhi din il-proposta eżatt li qed naraw hekk li karozzi tal-fossil fuel se jiġu projbiti u x'hekk. Mela, ekku, il-proposta tal-Kommissjoni li issa waslet fl-aħħar stadju biex jiġi approvata u ssir regolament titlob u tipprevedi li fl-2035 jifqu jinbijaw karozzi ġodda, karozzi u vannijiet, ġifieri nitkellmu vetturi ta' daqs żgħir normali, li jkunu jiġġeneraw carbon dioxide bħala emission tagħhom. ċowe minn dik id-data l-qudiem jistgħu jinbijaw biss bħala karozzi ġodda, ġi jieħdlu fis-suq bħala karozzi ġodda. Vetturi li m'għandhomx emissions ta' CO2. Jew elettrici, jew bil-hydrogen, jew naraw jrid jara x'teknoloġiji jkun hemm available fis-suq, disponibbli fis-suq dawk iż-żminijiet. Il-proposta hija tiġi diskussa issa naħseb viċin is-sentej, waslet fl-aħħar stadju ġiet miftehma bejn il-Parlament u l-Kunsill Ewropew u issa nistennew li jkun hemm id-deċiżjoni finali mill-gvernijiet fih dan il-Kunsill tal-Ewropa biex tiġi approvata finalment u mbagħad tissir liġi ppubblikata, regolament ippubblikat fil-Ġurnal Uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri qed nifhmek sew sal-2035 dawk li m'għandhomx karozza tal-elettriku xorta jistgħu jibqgħu jużaw il-karozzi nistgħu ngħidu tradizzjonali jekk insejħulhom hekk. Sa dik id-data u anke wara. Ir-regolament ma jgħidx x'tip ta' vetturi jistgħu jintużaw fit-triq illum jew 35 jew fil-40 jew fil-50, imma jgħid li mill-ewwel ta' Jannar tal-2035 ma nistgħux aħna bħala awtoritajiet tal-Gvern fil-27 stat membru nirreġistraw karozzi ġodda jew vannijiet ġodda li jkunu jaħdmu bil-fossil fuels u allura jkunu jiġġeneraw il-carbon dioxide. Minn dak id-data l-qudiem nistgħu nirreġistraw bħala vetturi ġodda biss dawk il-vetturi li m'għandhomx emissjonijiet. Dak ma jaffettwax dawk il-vetturi li jkunu ġa fil-flotta sa dik id-data, ġi min għandu karozza u jkollu karozza lejliet il-5 l-aħħar Deċembru 34 li taħdem bil-diesel jew bil-petrol ikun jista' jibqa' juża, però ma jkunx jista' jdaħħal waħda ġdida mill-ewwel ta' Jannar il-qudiem. Eżatt, u m'hemmx sena ġifieri fejn qed tiġi diskussa forsi meta żgur ma jistgħux jibqgħu fit-toroq daw it-tip ta' karozzi. Le, la qiegħda f'dik ir-regolament u laqqas issa ma rajnija fl-ebda tip ta' proposals jew proposti dak ir-rigward u ma naħsibx ħajkun hemm raġuni li l-inċentiv jew aħjar il-push biex il-vetturi jinbidlu ġejjin minn naħat oħra ovvjament mill-fatt li l-vetturi ġodda li jkunu available fis-suq ma jkunux jagħtu dak l-emissions mill-awareness tal-pubbliku li jridu nifhmu li llum jew għada jridu nagħmluha dil-mixja għal ġid tagħna u għal ġid tal-umanità fir-realtà u anke minn miżuri oħrajn fejn jista' jkun żidiet fil-prezzijiet and so on li huma jistgħu jiġu matul iż-żmien. Jiġifieri il-pompi tal-fuel u l-fuel innifsu wara l-2035 xorta jibqa' aċċessibbli għan-nies nimmaġina li b'xi mod iridu jiġu power. Kollox jindika li iva, dan regolament partikolari ma jitkellimx fuq hekk. Hemm proposti oħra li għaddejjin fih dan l-Unjoni Ewropea fejn jidħol taxxa fuq fuels u kif jiġu ntaxxati ċertu fuels li ma jfissirx li mhux ħakunu available imma xorta waħda jitjintefa' iktar inċentivi fuq fuels u sorsi ta' enerġija li huma notfa u awtomatikament jkun hemm inqas inċentivi fuq fuels jew sorsi ta' enerġija li mhumiex notfa. Jiġifieri id-direzzjoni hija dik, però m'hemmx xi ħaġa stabbilita li d-diesel jew il-petrol ħajqaf jinbih fil-35 jew fil-40 jew fil-50. Għad-dilettanti tal-karozzi klassiċi, kif ser taffettwhom din il-liġi l-ġdida? Din liġi partikolari ma nsibx għandha taffettwhom għax neġej din liġi titkellem biss fuq x'vetturi jistgħu jidħlu fis-settur bħala ġodda, fil-flotot bħala ġodda mill-35 il quddiem. Min-naħa l-oħra, ovvjament min juża karozzi klassiċi għal kunċett kulturali, mela jekk għandi modell antik u ovvjament jibqa' fil-ċirkolazzjoni ġandu ċertu valur ta' kultura motoristika, ma naħsibx dik ħataffettwhom jew li ħataffettwhom kwalunkwe waħda mill-proposti l-oħra li qed jiġu diskussi. Però min għandu vettura antika ma jitjuża għall-użu ta' kuljum biex jagħmel il-qadi ta' kuljum, indirettament naħseb eventwalment ħajkun hemm
iktar ximbotta biex dawn il-karozzi antiki ma jibqgħux jintużaw dak l-użu hekk qawwi. Fl-aħħar ġurnata raġuni finali hija li daw il-vetturi iktar huma antiki, iktar għandhom tniġġis u emissjonijiet li għamlu ħsara kemm lis-saħħa tagħna b'mod dirett u kemm lis-saħħa tan-natura dinjija minħabba global warming u ovvjament daw il-vetturi bil-mod iridu jonqsu l-użu tagħhom. Kull meta naqbad diskussjoni ma' dwar dan is-suġġett dejjem it comes up hekk fejn ħan iċċarġjaw. Għaliex ovvjament hemm ammont ta' nies li m'għandhomx garax, forsi l-aċċess għal charging stations preżentament nimmaġina li sa dak iż-żmien ovvjament ħajjiżdiedu, però preżentament forsi daqsxejn limitati x'ser jiġri mill-postijiet ta' fejn jiċċarġjaw in-nies il-karozzi. Mela, l-isfida taċ-charging infrastructure tal-infrastruttura li ċċarġar mhijiex xi ħaġa niffaċċaw aħna biss, ovvjament qed tiċċarġja l-Ewropa kollha jkolli ngħid qed tiffaċċa d-dinja kollha fir-realtà għax id-dinja tranzizzjoni li għaddejjin minnha kulħadd daqqa u ovvjament ċaġa ġdida u kulħadd qed jipprova jsib is-soluzzjonijiet. L-ewwel soluzzjoni ovvjament hija li jiżdiedu iċ-charging pillars jew charging stations aċċessibbli mill-pubbliku u nafu għalkemm Transport Malta mhijiex direttament responsabbli minn dak settur imma nafu u qed naħdmu ħafna mal-Ministru tal-Enerġija biex ikun jiżdiedu iċ-charging pillars u mhux tal jiżdiedu ma jkunu imqasma b'mod intelligenti f'postijiet fejn huma fejn jagħmlu sens, fejn huma utli għal min għandu bżonnhom. Hemm ukoll żieda li narawha tiġri fil-charging infrastructure fil-privat, fid-djar tan-nies and so on. Hemm drive ukoll biex ikun hemm iktar charging availability fil-car parks pubbliċi, ġo supermarkets, fil-hotels, fl-uffiċini, ġi kull fejn il-nies normalment iħallu l-vetturi tagħhom għan numru ta' ħin, speċjalment waqt il-ħin tax-xogħol u waqt ix-xiri hemmhekk ikollok l-option biex tiċċarġja. U hemm soluzzjonijiet oħrajn li bil-mod qed joħorġu bħal chargers li huma transportable, mela mobile chargers fejn tista' toħodhom fejn għandek bżonn. Apparti hekk hemm ukoll teknoloġija tal-karozzi qed tinbidel. Dejjem ngħid il-karozzi ġodda li deħlin fis-suq illum huma t-teknoloġija elettrika ta' 5 snin ilu. Il-design cycle tal-vetturi normalment hija fuq 5 snin. Jiġri konvint li meta naslu dak iż-żmien ħanaraw vetturi elettriċi li kapaċi jgħaddu ħafna iktar kilometri bl-istess charge mela allura il-bżonn ta' charging jonqos u anka possibilment naraw vetturi differenti mhux electrical bills imma anke hydrogen jew fuels oħrajn bħal l-ammonja li llum bdew deħlin daqsxejn fl-industrija li ħajnuna insolvu dik is-soluzzjoni, dik il-problema. Proposta interessanti ħafna li żgur ħatejna biex nimxu lejn dinja aktar sostenibbli. Grazzi Ronald tal-li qsamt magħna wkoll l-ħsibijiet tiegħek dwar din il-proposta. Marru issa l-filmat li preparajna fejn ser naraw daqsxejn karatteristiċi ġodda illi qed insibu fil-karozzi elettriċi. Ma' żmien, il-karozzi tal-elettriku avvanzaw, it-teknoloġija tagħhom avvanzat ukoll. Illum il-ġurnata, karozza tista' faċilment taqbad mal-mobile bl-għajnuna ta' app li tiġi installata fuq il-mobile stess. Din il-kumdità taħdem biss meta l-persuna jkollha l-internet. Dan għaliex il-karozza għandha SIM card fejn ikollha 3G jew 4G. Din l-app l-iktar li tintuża hija biex l-individwu jkun jaf kemm tfadallu batterija fil-karozza tal-elettriku tiegħu. Barra minn hekk, l-app tgħin lill-individwu għal meta jiġi għall-iċċarġar tal-vettura. Għax tista' tigwidak sal liema persentaġġ tal-batterija l-aħjar li tiċċarġja biex il-karozza jkollha l-aħjar saħħa possibbli. Fuq l-app stess, persuna jista' wkoll jixel il-mutur tal-elettriku tal-karozza skont kif tiġi programmata qabel l-individwu jidħol ġol-karozza. Din tilħaq issaħħan jew tkessaħ il-karozza tal-elettriku minn ġewwa. Barra minn hekk, l-individwu jista' juża l-karozza tiegħu biex iqabbad apparat li juża l-elettriku bħal pereżempju xi cooker jew tista' tqabbad l-affarijiet tad-dawl meta tmur xi camping. Din is-sistema insejħula vehicle to load fejn qed tibda tiġi implementata f'kull ditta tal-karozzi bil-mod il-mod. Din taħdem billi tixtri adapter fejn l-output ikun triple plug u bekk ikollok il-komodità tad-dawl. Vehicle to grid hija sistema oħra essenzjali ħafna għaliex karozza tal-elettriku li għandha voltaġġ ta' 50 kW tkun tista' tagħti id-dawl id-dar tal-individwu għal madwar 3 ijiem. Din taħdem meta l-karozza tkun ipparkjata u mqabbda